Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel. I will pray by candlelight. Saint Teresa of the Roses, won't you kindly hear my prayer? Give your blessings to my sweetheart and the love that we both share. Jien Sister Teresa insellimlek u nilqek għal programm ieħor Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna. Insejħu f'Wostna Trinità Qaddisa fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Ngħidu flimkien it-talbek li kienet tħobb it-tenni wisq Santa Teresina. U Alla tiegħi jrid inqiegħed it-tama tiegħi fik biss. La darba inti tista' kollox ħajjoġbok nissel fruħi din il-virtu li nixtieq. U sabiex nikseb din il-grazzja mill-ħniena blaqis tiegħek irrid intenni sikwiet. O Ġesu ta' qalb ħelwa u umli, għamel lil qalbi bħal dik tiegħek. Inkomplu eżis semmija fejn ħallejna l-aħħar darba nerġa' nfakkarkom li qegħdin naqraw il-ktieb ferm sabiħ li jġib l-isem Santa Teresa tal-Bambin Ġesu tkellimna u qiegħda tkellimna bimħabba kbira. Din il-qaddisa ħallitinna talim ferm prezzjuż għal ħajjitna propju 6 xhur qabel ma mietet bejn April u Settembru. Se nkomplu naqraw l-aħħar diskors sabiħ li ntqal bejn din il-qaddisa tagħna marida kif kienet u bejn oħta Pauline. Tgħidilna Pauline, kont qiegħda nitkellem magħha fuq xi taħriġ ta' devozzjoni u ta' perfezzjoni li jsemmu l-qaddisin u li lili kien iħallini bla kuraġġ. U Terezin, Pauline tgħidilna qaltli, ngħid għalija ħlif fl-Evanġelu ma għandi nsib xejn fil-kotba, lanqas l-Evanġelu għalija huwa biżżejjed baxqa kbira nisma' dan il-kliem ta' Ġesu li jgħid li x'għandi nagħmel fejn jgħid talmu minni għax jien ta' qalb ħelwa u umli u jiena nsib il-paċi fil-weda tiegħu li tajt intom issibu l-mistrieħ għarruħkom. U Pauline tajt, meta lesnet dan ekku din l-aħħar sentenza, refat għajnejha għal fuq bħarsa ta' ħlewwa, waqt li mal-kliem tal-mulej żiedet il-kelma żgħira u s-suktat u intom issibu l-mistrieħ għar-ruħ żgħira tagħkom. Tkompli Pauline hekk xi mument mal-ġurnata hekk dik marida fis-sodda u Pauline ħdejha. Qaltilna ġiet potija libsa reliġjuża ġdida li għadha fil-fatt merfuha. Din kienet it-tieni libsa wara l-vestizzjoni u kienet libsita l-ewwel darba fil-miliet tas-sena 1896. Billi ma kienx ġieta tajjeb staqsejta jekk tħossix imdejqa biha u weġbitni u lanqas xejn oħt dawn affarijiet żgħar. F'mument minnhom Teresina tgħidilna, lilla safar iż-żgħar tiegħi, bila safar iż-żgħar tiegħi hawn trid tifhem in-novizzi li kellha taħt idejha. Tajt jien nitfalhom lejn il-lemin u lejn ix-xelluk, iż-żerrija tajba li Alla jqedli f'idejja. Imbagħad inħalli kollox jieħu triqtu, ma nagħti każ ta' xejn aktar. Xi drabi ikun qisu ma tfajt xejn, drabi oħra joħroġ xi ġid, imma Alla jgħidli għati dejjem Teresina bla ma toqgħod tewden xi jkun sejjer jiġri wara. Dawn is-sorjiet Karmelitani Terezjani kienu għadhom kif waqfu monasteru ġdid f'Hanoi fis-sena 1895 u probabbli Pauline saqsit lil Terezina jekk tixtieqx tmur hemm. U Terezina wieġbet iva, nixtieq ħafna li mmur Hanoi sabiex insofri bosta għal Alla. O kemm nixtieq immur hemm biex inkun waħdi għal kollox mingħajr ebda faraġ ta' din l-art u lanqas biss jgħaddili minn moħħi li hemm nasal biex inkun niswa għal xi ħaġa b'Emili
naf li ma nagħmel xejn ħlief li nħobb u nsofri. Kienet tafu x'veru kemm kienet marida u għalik qed tgħidilna dal-kliem. Bakkompli tajt, wara kollox li ngħix jew li mmut hija l-istess ħaġa lija. Tassew li ma nara ebda ħaġa li jagħti kolli wara mewti li mhix diġà tiegħi f'din il-ħajja ta' hawn. Veru qatt nara lil Alla meta jsejjaħli, iżda li nkun qudiemu diġà ninsab hekk għal kollox hawn fuq l-art. Ara Maril qed tħoss kontinwament lil Alla. Mhix qed taraħ wiċċ imma persważa Tereżina li jeżisti. Ejjew nagħmlu bħala semmija u nemmnu li Alla qiegħed kontinwament magħna fina fil-ġewwieni tagħna, jafna, jaf minn xi x'intaddejja u jrid jgħinek. Dur leh kif kienet tagħmel Tereżina. U tkompli Tereżina tgħidilna. Issa neħħew li kull uffiċċju li kelli. Fil-komunità kont qed naħseb li mewti bisejra ġib ebda taħwit fil-komunità li ngħix fiha. Pauline staqsita tħossok imweġġa meta tidher f'għajnejn is-sorijiet bħala membru bla siwi għall-komunità? U dil-qaddisa Tereżina wieġibet, dwar din il-ħaġa hija l-inqas ħaġa li tħassibni. Eżis semmija, Tereżina taf li Alla qiegħed hemm jaqra l-qlub u għalija kien biżżejjed. Iktar il-qudiem Pauline tgħid, meta rajtha hekk marida, għamilt kull ma stajt biex tkun dispensata mill-Madre Superjura li tajt l-uffiċċju tal-mejtin. Iżdi qalt li nitolbok oħt, la ċaħadniex milli ngħid l-uffiċċji żgħar tiegħi għall-mejtin. Aw qiegħda tifhem, l-uffiċċju tal-mejtin li kien jingħat wara l-mewt ta' xi soru skont ma kienu jitolbu il-kostituzzjonijiet. Qaltilha il-ħaġa waħdanija li nista' nagħmel għal ħut is-sorijiet li jinsabu fil-purgatorju u din xejn ma tajjini xi drabi wara l-ħin ta' skiet ikolli ftit ħin ħieles u dan huwa waqt ta' mistrieħa lija għax wara l-ħin ta' skiet qabel ma kienu jgħidu l-matutin is-sorijiet kien ikollhom ftit tal-ħin ħieles, dan il-ħin kien ikun bejn it-8 u d-9 ta' filgħaxija. U Pauline tkompli tgħidilna meta tila li marida kif kienet xorta waħda kienet dejjem issib x'tagħmel. Qalt li żgur jeħtieġ li dejjem ikolli xi biċċa xogħol f'idejja għax bis-saħħa ta' hekk ma noqgħodx nitħasseb u fuq l-istess ħin ma naħlix il-ħin. Tereżin f'mument minnhom qalet, kieku jintlabt lil Alla li jħallini nieħu sehem fl-atti kollha tal-komunità sal-aħħar ta' ħajti. Iżda hu dan ma ridux. Dan kollu jidilli li stajt nibqa' nieħu sehem fihom kollha għax ma kontx semmut waqt wieħed biss qabel. Inħossni żgura minn dan. Xi drabi jidirli li kieku bqajt sik ta' ħadd ma kien jintebaħ li kont ma niflaħx daqshekk. Fis-17 ta' Mejju tgħidilna Pauline, staqsejta għaliex intek ferħana llum. Weġbitni għax dalgħodu oħt kelli żewġ dbatijiet żgħar u minn dawk li jolqtu fil-laħam il-ħajta. Xejn ma jista' jagħtini minn dawn il-ferħat żgħar daqs id-dbatijiet żgħar li qed insemmilek. Qegħdin nifhmu għawez is-semmija. Id-dbatijiet ituwa l-ferħ. Araw x'inhi tallimna ta' ejjew nippruvaw nimitaw xi ftit lil din il-qaddisa. Fl-20 ta' Mejju tgħid,
Xi ħadd qalli li qed nibża mill-mewt. Dan tassew li jista' jkun hekk. Għax ma hemm ħadd li ma jafdax lilu nnifsu daqsi. Qatt ma noqgħod fuq ħsibijieti naf biżżejjed kemm jiena dgħajfa. B'dana kollu, irrid nitenna bil-ferħ li Alla qiegħed jagħtini l-inħoss fil-waqt ta' issa. Dejjem ma tkun hemm ħin biex fih inkun nista' nsofri l-maqlub ta' dan il-għena. Xi mument Pauline tajt, kont qiegħda nurija ritratt tagħha meta qalt li iva, imma meta sejrin naraw littra, kemm nixtieq nara dik littra. U hekk ma jingħadx x'tip ta' ittra kienet din. Fil-21 ta' Mejju Terzina tgħidilna dwar Théophane Vénard li sar martri ta' Kristu meta qatawlu rasu f'Hanoi. Santa Teresa tal-Bambin Ġesu għarfet il-kobor ta' qdusitu mill-ewwel għalkemm kien għadu lanqas ġie ddikjarat bejatu. Ħalli mbagħad il-qudiem iddakjarah San Piju X fit-2 ta' Mejju 1909 il-qaddisa kienet qrat ħajtu u saħret wara qdusitu hekk li waqt il-marda tagħha baqgħet iżżomm ir-ritratt tiegħu quddiem għajnejha u kienet issemmih kemm il-darba. U hawnhekk tgħidilna Théophane Vénard joġobni ħafna aktar minn San Luigi Gonzaga. Il-ħajja ta' dan tal-aħħar hija straordinarja waqt li dik ta' Théophane hija ordinarja għal kollox. Barra minn hekk huwa hu li jitkellem waqt li għal qaddis jiġifieri għal San Luigi huwa xi ħadd ieħor li jitkellem fuqu, għalhekk kważi ma nafu xejn dwar ir-ruħ żgħira ta' Théophane. U tgħid tkompli il-Théophane Vénard inħobbu ħafna għax kien iħobb il-familja. U jien ukoll inħobba ħafna lill-familja tiegħi badret lej Pauline u qaltilha u speċjalment lilek Aziza Pauline li inti kontinwament ħdejja, issabbarni, tgħinni. F'mument minnhom Tereżina bitnejda tajt. Dal-waqt semmut, imma meta? Meta? Ma hemmx li jasal dan il-waqt li tiġi l-mewt. U xebbaħ lila ma tifel ċkejken li kienu dejjem iweduh xi biċċa ħelu. Jirwielu mill-bogħod, imma meta jersaq biex jieħodha xi jid tiġbida lura. Iżda fil-qiegħ ta' qalbi, tkompli tgħidilna dil-qaddisa. Lesta sew biex ngħix u sew biex immut. Jew biex infieq u saħansitra mmur il-missjoni jekk Alla jitlob minni dan. Kienu fetħu xi postijiet fil-missjoni daw il-Karmelitani u hi kellha xewqa kbira li tmur taħdem hemm, xewqa kbira, il-mar żamma li ma tmurx missjonarja. Mument ieħor tajt. Wara mewti ma rridx inkun imdawra bil-kurunji tal-fjuri bħalma kienet Madre Genoveffa. Issa din Tereżina li l-Madre Genoveffa kienet rata tmut fuq l-istess sodda li issa kienet fuqha hi fl-infermerija waqt il-marda tagħha. U dina kienet riċevit xi kurunji tal-fjuri, però qed tgħid. Lil dawk li jkunu jridu jġibu minn dawn il-kuruni ejdulhom li jiena aktar nażel li jonfqu flushom fil-fidwa ta' trabi suweċ kejknin, jiġifieri li jgħinu dawn it-tfal foqra fil-missjoni dejjem moħħha hemm kien. Ejdulhom li dan huwa dak li joġobni, hekk kienet ix-xewqa tagħha. Bad isjed il-qudiem tajt. Kien hemm żmien meta kont niddejjaq bosta li nieħu mediċini li jiswew ħafna.
Iżdissa bil-baqlub. Ma dinix nagħti każ. Ġrali hekk, mhix rajt fil-ħajja ta' Santa Ġeltrude li hi kienet titenna toħodhom għax kienet tajt li dan kien sejjer ikun ta' mertu għal dawk li jkunu għamlunna l-ġid. Kienet toqgħod fuq kliem il-mulej li jgħid kull ma tagħmlu ma wieħed mill-iżgħar fost dawn ħuti tkunu qed tagħmluh miegħi. Jien żgura tkompli tgħidilna li dawn il-mediċini mhuma ta' ebda siwi għal fejqan tiegħi. Iżda jien ftemt ma' Alla. Isma' x'hekk tax intimità ma' Alla. Iżda jien ftemt ma' Alla li jkunu ta' ġid għal missjonarji fqar u morda li ma għandhomx il-ħin u lanqas il-mezzi biex jieħdu ħsieb ta' saħħithom. Tlabtu minn qalbi li jfejjaq lilhom minflok lili u dan bis-saħħa tal-mediċini u l-mistrieħ li jkolli nieħu jien. Araw eżis semmija xi ħsibijiet qaddisa. Tfejjaqx li qaltlu fejjaq lill-missjonarji dawk iridu jaħdmu mal-batuti fejjaq lilhom. Tgħidilna Tereżina. Qaluli u reġgħu qaluli kemm darba li għandi ħafna kuraġġ u dan huwa hekk il-bogħod mill-verità. Xi miskina bniedma kienet u ġifieri hux kienu jiġi mumenti li jonqosha il-kuraġġ tħoss il-mewt riesqa. Imma qalet għedt bejni u bejn ruħi sewwa issa jeħtieġ li ma toħroġ ta' giddib lil kulħadd. U għalhekk fittix li nagħmel il-qalb bil-għajnuna tal-grazzja ta' Alla. Imxejt bħal dak il-gwerrier li wara li jismagħhom ifaħruh bosta għall-qlubija tiegħu waqt li jaraf li mhux ħlief wieħed bla ħila ta' xejn jasal biex jibda jistħim il-kumplimenti li jagħmlulu, hekk li jfittex li jkunu jistħoqulu tas-sew. F'mument minnhom iddur lejn uħta Pauline u tgħid: Meta nkun is-sema kemm grazzi nitlob lil Alla għalik uħt. Hekk tindejjaq lil Alla illi jekk għall-ewwel ma jismax minni il-fittaġni tiegħi iġġelu jtemm ix-xewqat tiegħi. Dan huwa li għallimna l-Evanġelu meta jgħid ħabtu erġgħu ħabtu. Jekk tindunaw kollox taqleb għall-ispiritwalità. Araw se tgħidilna eżis semmija. Jekk il-qaddisin juruni ġibda inqas ta' mħabba milli murewni ħuti, din tkun li ħaġa ħibsa ħafna u mmur noqgħod nibki waħdi f'xi rokna żgħira. U għawdonna kienet moħħa fil-qaddisin għax tkompli tgħid. Il-qaddisin innoċenti ma jkunux tfal xkejknin fis-sema ta'. Ikollhom biss dawk il-ħlewwiet ta' tfulija li ma jistgħux jitfissru bil-kliem. U magħmurija bħal tfal żgħar għax aħna neħtieġu xi stampi biex nifhmu l-ħwejjeġ spiritwali. Iva, jien nittama li ninaqat magħhom jekk iridu inkun ilhom il-paċ kejken tagħhom li jżommilhom it-tarf tal-libsa tagħhom. Tindunaw moħħa dejjem fis-sema fil-ħwejjeġ spiritwali fil-qaddisin. Iżjed il-qudiem araw sa tgħid. Li kieku ma kellix dan it-tiġrib spiritwali li huwa xi ħaġa li ma nistax nifhem, tassew li nemmen li kont immut bil-ferħ għal ħsieb li nkun se nitlaq minn din l-art. It-tiġrib spiritwali li qiegħda ssemmi hawn huma tentazzjonijiet kbar kontra l-fidi li kidduha
mhux ftit mill-lajt tas-sena 1896 sal-jum ta' mewta fit-30 ta' Settembru 1897. Ejjew eżis semmija nisimgħu se tgħidilna dil-qaddisa fis-26 ta' Mejju. Il-lejla ħassejtni mnikta waqt li bdejt naħseb fuq jekk Alla kienx tassew kuntent bija. Bdejt naħseb bejni u bejn ruħi x'għaddejt fuqi kull waħda mis-sorijiet kieku kellha tiġi mistoqsija. Waħda kienet tgħid hija ruħ ċkejkna li tista' ssir qaddisa, u oħra hija dħulija ħafna, twajba ħafna, imma u oħrajn kienu juru li jaħsbuha mod ieħor. Ħafna żgur li kienu jsibuni mimlija nuqqasijiet li huwa veru. Araw x'umilta eżis semmija dejjem kienet tagħmel mill-aħjar li twarrab in-nuqqasijiet u tajt mimlija bihom. Dwar il-madre ċkejkna tiegħi qed tajt għall-Polin, jitħobni wisq, hekk li ma tarax sewwa, għalhekk ma nistax nemmina. Imma x'jaħseb Alla? Min se jgħidli x'jaħseb Alla? Mbagħad tajt, kont mitlufa f'dawn il-ħsibijiet meta waslit li n-nota tiegħek Aziza Polin. Intet li fija kollox jogħġbok u li jien kont maħbuba b'mod speċjali minn Alla hekk li ma ġelniex nitla s-sellu niebes tal-perfezzjoni bħalma mexa ma' oħrajn imma qedni flift sabiex inkun nista' nasal għandu malajr. Jien tqanqalt tgħidilna Tereżina b'dan il-kliem, imma l-ħsieb ta' dejjem li jimħabtek għalija uħti waslitek biex tara dak li ma kienx hemm fija ma ħallinix nitenna għal kollox. Imma mbagħad tgħid Tereżina ftaħt l-Evanġelu żgħir tiegħi. Dejjem kienet tħobb tiftħu l-Evanġelu eżis semmija. Niftħuh l-Evanġelu għax minnu nitalmu dak li Kristu jrid jgħidilna. Mela tgħid ftaħt l-Evanġelu żgħir tiegħi waqt li tlabt lil Alla biex ifarraġni u jweġibni u nnifsu. U ħarsti intefat fuq din is-silta li qatt ma kont tajt każ tagħha qabel. Li tajtek. Għax dak li batu Alla jgħid il-kliem ta' Alla. Għax Alla ma jagħtix l-ispirtu bil-kejl. Imbagħad xerri dmuħ ta' ferħ. U meta ġejt f'tiegħi bqajt mimlija ferħ. Int madre tiegħi Aziza uħti Polin, inti hija dik li batli Alla. Inti hija dik li rabbietni, li waslitni biex nidħol fil-Karmelu. U l-grazzi kbar ta' ħajti kollha irċevejthom permezz tiegħek qod. Int allura titkellem bi kliem Alla u issa nemmen li iva Alla huwa kuntent ħafna u ħafna bija la darba dan qedtu int. Ekku dan it-talim eżis semmija li din il-qaddisa edha tenni jekk 6 xhur qabel ma mietet kliem prezzjuż li kienet qed tgħid lil ħuta li kienu jkunu madwara huwa kliem li qed jenni lili u lilek li jiġielna nippruvaw namlu bidla fil-ħajja tagħna permezz ta' din l-istess qaddisa. Llum nifqgħu jekk Alla jrid inkomplu fil-programm li jmiss biex naraw din il-qaddisa hekk x'għandha ippreparata lina. Sadattant jien nixtieq nirringrazzja u nsellem lilek li kont magħna għal dan il-programm.
il-paċi miegħek. Saint Teresa of the Roses, I will come to you each night, near the altar in the chapel,